Minuti biss wara li l-plejer ta' Hibernians Thiago Adan Fonseca skurja gol kontra Valletta, l-istess plejer kien qed jirriskja konsegwenzi serji li saħansitra setgħu jkunu fatali. Ix-xjeni tal-fizjoterapista ta' Hibernians Karl Farrugia jordna lil plejer tal-istess klabb biex joħroġ il-barra mill-ground għajmu diversi mistoqsijiet fost il-partitarji anke għaliex il-plejer għal diversi drabi der jgħid li m'għandu xejn u xtaq ikompli jilab. Madankollu dan kien ordnat joħroġ il-barra mill-ground u momenti wara kien qed jittieħed lejn l-ambulanza għall-intervent mediku. Aħna konna naraw nosservaw fuq il-bank ma kienx jiswet jipperformja s-soltu tiegħu. Din naraw mhux qed jirkupra daqshekk in-nifs tajjeb u hekk. Saqsejnieh xi darba darbtejn kellu għallinna li kienu qed jiġu griżmieħ dak il-ħin. Ovvjament il-plejer ma kienx jaf x'qed jiġri eżatt. Imma tandunajna li kellu allergic reaction għal xiex eżatt, għanna rridu naraw għadu għad isiru xie testijiet, allergic reaction, fej il-pipe ta' nifsi bda jidje, bazzikament. Kien dak li jisni kaxkartu lej l-ambulanza, ħadniħ lej l-ambulanza xnaf li jkunem l-ossiġenu hekk hemmhekk. Fortunatament jidher li l-plejer ma soffrix konsegwenzi serji tant li t-tlieta ritorna t-taħriġ mal-klabb. Madankollu dan l-episodju jixet l-importanza li l-klabs lokali fi kwalunkwe sports jilqgħu għal episodji simili bil-preżenza ta' staff mediku professjonali. Iżda xi kultant l-partitarji u lanqas l-uffiċjali ma jifmu li l-preżenza tal-istaff mediku fil-ground mhijiex ħela ta' ħin. Spiss naraw li l-uffiċjali jaġlu lill-istaff mediku biex iqajjem lill-plejer u joħroġ mill-ground biex ikun jista' jkompli l-logħob. Jiena ħobb nara logħbiet internazzjonali oħrajn u kultant jinsess ninnota li f'ċertu injuries il-team mediku jitħalla minuta, 2 jekk hemm bżonn 3 fuq il-pitch skont il-gravità tas-sitwazzjoni. Ġifieri sfortunatament meta jkun hemm affarijiet bħal concussions, head injuries li naraw ħafna u kemm fil-futbol s'għandni xi 8 snin jisom jiżdiedu minħabba l-intensità tal-futbol. Ovvjament dawk huma affarijiet serji ħafna, ġifieri inti ma tistax plejer b'concussion tistennih li jqum minn mal-art wara 40 sekonda jew minuta. Kien anke frott l-importanza tal-istaff mediku fil-ground li fl-aħħar snin l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol bidlet ir-regoli biex issa tabib jew fiżjoterapista ma jistax jitkeċċa aktar mill-ground f'każ ta' offiża. Illum il-ġurnata, membru tal-istaff mediku l-aktar jitwarrab meħdejn il-kumplament tat-tim tekniku iżda jibqa' b'aċċess għall-ground.